Mela issa sa nitkellem kif ir-riformi li komplow mill-2007 x'riformi ddaħlu biex nagħmlu tajjeb biex dak il-gap ta' 9% mhux tal-li jiġi indirizzat imma ameljorat. Wow, se nitkellem fuq żewġ inizjattivi importanti, kważi fuq 3 inizjattivi importanti ħafna li saru mill-2015 l-hawn. Mela kif semmejt, il-prinċipju, l-oġġettiv kien 2004 għandek ir-relazzjoni bejn il-paga medja u dħul huwa 54% min daħal fil-ħajja tax-xogħol u rtira fl-2050 żamm il-54%, però rejna li r-riformi li saru sal-2007 li daħlu fl-2007 irnexxielhom jitellaw dak li kien il-biża ta' jekk ma ssirx f'riforma relazzjoni ta' 16% tellawha għal 46% li hija 9% inqas mill-oġġettiv li r-riforma bdiet bih. Issa tisiru 3 miżuri importanti ħafna biex kif għadd da mhux tal-li jiġi indirizzat imma tal-li jiġi amaljorat. Nibdew bl-ewwel waħda. Mela, meta ġiet rekomandata il-proposta tal-mandatory second pension, apparti d-dibattitu fuq l-impatt tad disposable income u kompetitività, eccetera, waħda mill-issues ta' għalfejn ma kienx aċċettata kienet li isma' din hija negattiva. Il-gvern rader milli jadotta sistemi li jiġeluk, jixtieq jadotta sistemi li jtuk l-inċentiv biex int tkun tista' tiddeċiedi waslek biex inti tiddeċiedi biex tagħmel dak li huwa tajjeb għalik u għall-familja tiegħek. Mela l-ewwel riforma importanti li daħlet wara l-2015 kienet din. Ir-riforma ta' 2007 ġabet magħha opportunità biex persuna jista' jitlaq mill-ħajja tax-xogħol qabel id-data tal-irtirar tiegħu il-ġdida. U kien hemm raġuni li se nispjega għalfejn. So mela fl-2007 daħlet li d-data tal-irtirar is-61 da beda jiżdied kif orejna minn 62 għal 65. Issa waħda mill-challenges kienet imma isma' kulħadd jista' jaħdem sa 65 years, min jaħdem ġo barriera, min jaħdem fil-ġebel, min jaħdem fil-ħadid huwa l-istess tip ta' xogħol minn bniedem li forsi qed jaħdem ġo xogħol ġo ambjent ħafna iżjed tajjeb m'għandekx dawk it-tip ta' issues ta' fuq high-tech. U d-domanda kienet kif nistgħu nindirizzawha di. Tajjeb li wieħed jgħid li meta tħares lejn l-istatistika ta' kemm persuna tgħix, persuna li taħdem f'ambjent ta' xogħol li għandu ċertu exposure għall elementi u hardship, il-ħajja meta tippagana ma' persuna li jaħdem ġo uffiċċju hija probabilità hija li tgħix bejn 2 sentejn u nofs u 3 snin inqas. Ġifieri hija statistika għal Malta reali li kienu konxa minnha. U kien hemm metodi ta' kif wieħed jindirizza, waħda minnhom kienet kif għamlu Franza, u forsi min qed iħares lejn x'inhu jiġri Franza bħalissa, qegħdin jippruvaw jindirizzawha. Franza, mill-sejr żbaljat, għandhom il-fuq minn 40 pensjoni differenti għalfejn. Min jaħdem fit-trains għandu ambjent għalih allura għandu kondizzjonijiet tiegħu, min jaħdem fl-agrikoltura għandu kondizzjonijiet tiegħu, min jaħdem fil-minjieri għandu kondizzjonijiet tiegħu, u dik is-sistema ġġib ċertu pressures għax kulħadd jibda jagħmel l-assedju biex ikollu il-preferenzi tas-sistema tiegħu. U fid-diskussjonijiet kien hemm biża' li jekk nagħmlu hekk, jekk nuħdu dak it-tip ta' modell sa jonħloq konfużjoni u pressures biex gruppi ta'
nies ta' ħaddiema jkunu jridu elementi differenti għalihom. L-iktar mod faċli biex tamministraħ u timmaneġjah kien li isma' nagħmlu an early exit. U l-early exit kien maħdum fuq din il-kondizzjoni. Għal min twiled bejn il-52 u 61, 52 u 61, jista' joħroġ bil-kondizzjoni li għala 61 sena u għandu kontribuzzjoni ta' 35 sena. Ġifieri ħallas il-kontribuzzjoni tiegħu jew tagħha għal 35 sena. Sa sena aħna niddefinixxuha bħala inti ħallas il-kontribuzzjoni tiegħek week in, week out, ġifieri kull ġimgħa għal 52 ġimgħa. Hawnhekk tajjeb li wieħed jisemmi nieħlu fiha fid-dettall f'waħda mis-sensieli li għandna li kontribuzzjoni tista' tkun imħallsa u tista' tkun dak li nsejħulu credit. Fejn il-gvern għal funzjoni li inti tagħmel li hija importanti lejn is-soċjetà u jew lejn l-ekonomija għal ħin li toħroġ mill-ekonomija biex tagħmel dik il-funzjoni jtik kreditu li jagħmel tajjeb daqs li kieku inti kont bqajt taħdem realment. Eżempju huwa il-kreditu li għandu x'jaqsam ma' trobbija ta' tfal. Dak li twieled bejn il-62 u 68, l-istess għandek 61 sena u l-istess d-darba però għandek 40 sena kontribuzzjoni. Għandek li 40 sena kontribuzzjoni tista' kifat tkun paid contributions u kreditu. Għal persuni li daħlu twildu fis-69 il-fuq, again jistgħu jitiraw kmini ta' 61 sena, għandhom bżonn 41 sena kontribuzzjoni, però hawnhekk hawn differenza mill-kategoriji ta' qabel. Minn dawn il-41 contributions, 7/8 minnhom irid ikunu kontribuzzjoni mħallsin. Alright, il-1/8 biss jista' jkun credits. Alright, so hawnhekk huwa iżjed onerous, iżjed b'saħħitha l-kondizzjoni li tittilħaq biex inti tkun tista' tirtira kmieni. Jekk inti taħdem ta' 61 sena u għandek 40 sena kontribuzzjonijiet, inti tista' tirtira. Bil-patt u l-kondizzjoni li sakemm tilħaq 65 inti ma tistax taħdem. Issa, hemm min jirraġuna li isma' dina ma tantx tagħmel sens, minn banda din il-gvern qed jgħid isma' jiena rrid kulħadd jaħdem għalfejn qed tagħmel sistema fejn persuna li ħarġet il-barra mis-sistema m'intix qed tħallija tieħu l-pensjoni u tibqa' taħdem. Il-loġika kienet u għada li inti tieħu deċiżjoni li toħroġ qabel iż-żmien li inti suppost toħroġ. Għat-tajjeb jew ħażin, l-ekonomija titlef produttività tiegħek għax int ħadd deċiżjoni biex toħroġ mill-ekonomija. Issa ħrix imħabba saħħa jew ħrix imħabba jiena ħdimt iżjed minn 40 sena, bdejt taħdem ta' 18 u rrid ingawdi, hemm prezz. U l-prezz huwa dan li jekk inti ħriġ ta' 61 u għandek l-40 sena kontribuzzjonijiet, inti tista' toħroġ u tirtirat imma ma tistax taħdem. Sakemm tilħaq 65 sena mbagħad tagħmel int. Biex ninkoraġġixxu mela dik teżisti. Edem u hemm min juża kif għandu dritt li juża. Però biex nikkoraġġixxu lin-nies jibqgħu jaħdmu, il-gvern fit-2016 daħħal din is-sistema. Mela 61 qegħdin ngħidu tista' toħroġ. U l-pensjoni hija 100%. Għax inti ħriġt u ħadd il-pensjoni kollha, ma naqsitlekx, ma kellekx penali li l-pensjoni sa 65 sa tonqoslok 2%, 3%, le, ħatta kollha. Mela, immur lura il-politika, il-policy ġifieri, hija li ninċeddivaw in-nies, li nħajru n-nies, li nwasslu n-nies, mhux li nsawtu n-nies. Hija li jekk int 62 u ddeċidejt li minn 61 għal 62 taħdem u ma ħadx il-pensjoni,
dik il-pensjoni tiegħek sa tiżdied 5%. Jekk erġajt ħadd id-deċiżjoni l-inkompli, dik sa tiżdiedlek 5% oħra, ġifieri dak telgħalek 110%. Nerġa' niddeċiedi, dak telgħalek 6%, issa telgħalek 16.5% u jekk irterajt ta' 65, dak telgħalek 1-2-3%. Mela, issa l-pensjoni tiegħek sa tinħadem fuq il-maximum pension bill income li jint suġġett għalih id-data li ħriġt. Dak sa jiżdiedlek skont ejja ngħidu ħdim ta' 65, 23%, mela l-income li sa tuħu fil-pensjoni tiegħek sa jkun iżjed għoli għax inti bqajt taħdem u ma ħadx l-opportunità li toħroġ mid-dinja tax-xogħol. Li huwa importanti wkoll hija li dik iż-żieda tgawdiha wkoll l-ispaws tiegħek jekk inti tiġi nieqes isa tgawdi wkoll minn dik iż-żieda. So dan huwa l-ewwel inċentiv li ddaħħal fis-sistema biex jattirak biex inti kompli taħdem biex ikollok pensjoni iżjed għolja li kieku inti ħadd l-opportunità u ħriġt ta' 61.